ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet l-att ta' persuni li qasmu bejn Malta u Għawdex jew Kemuna qabeż il-245,000 ruħ. Minn dawn 227,121 kienu Maltin li marru Għawdex jew Kemuna filwaqt li 18,356 Għawċi għattaw xi perjodu f'Malta. Il-Maltin għattaw aktar minn 600,000 lejl f'Għawdex is-sena li għaddiet. Minn dawn aktar minn 71% għamlu dan f'akkomodazzjoni mikrija filwaqt li iktar minn 28% għattaw l-iljeli fil-lokandi. L-istatistika tal-NSO turu wkoll li fl-2018 ir-residenti Għawċin f'Malta għattaw bejniethom aktar minn 40,000 lejl li nqasmu kważi nofs bin-nofs bejn akkomodazzjoni mikrija u l-lukandi. L-infiq tal-Maltin waqt il-btala f'Għawdex laħħaq 38 miljun euro bin-nefqa ta' residenti Għawċin fi btala f'Malta kienet ta' iktar minn 2.6 miljun euro. Bin-nefqa totali matul is-sena li għaddiet tkun dik ta' kważi 41 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.